qabel على النيل. كيف انتم حبيبتنا نلقاكم على الشوتر نسبراو li tinsabu tajbin u aktar u xaġa interessanti batuna dejjem fuq shooter@danusan.com ħaninvestigawha. Però meta tibatu messaġġ, oqgħodu attenti x'tibatu għax messaġġ jiftiem ħażin, anzi ħantukom ftit eżempji ara ta' messaġġi li jiftehmu ħażin. Hey boss, okay? Okay. Pregnant? Issa dan il-messaġġ ratu l-mara tal-boss u min jaf jinqala. Imma kieku dija ħassula mara żidet hekk. Dik il-ġimgħa li ħawellet tista' tieni leave please. Mhux ġimgħa missu tiegħi bs ma tieni leave kollu dajja. Issa, dik kienet tiċċara ħafna affarijiet. Ħanaraw messaġġ ieħor. Qalbi ma toħroġix il-laħamu. Ġaqjat fis-sodda nistennik. Il-laħam tal-friża nittin. Okay. Naqra etiket? Verek għandu bżonn dal-raġel naqra etiket meta jkun qed jitkellem mal-mara mhux Le, għas-sur Market. mas-sur Market. Inselmilkom ħbib tiegħi jiena is-sur Market, nagħallem l-etiket u nagħmel dan b'mod perfett. That's my cat. U dik is-sabiħa mara tiegħi Yvette li tdoq il-klarinett. Sewwa merħba, sur Market, merħba. Kif aħna Sanders? Le, jien Sander bla S. Dejjem minsa Anders, kif inti? All right. Illum ħankun qiegħed nallimkom xi ħaġa verament importanti dwar ikel illi dejjem jittikel b'mod ħażin. Inti kif tieklu r-ross? Jien tgħid li xejn għall-aqwa metodu li sib biex nieklu bl-marfa. Mhux hekk. Bot. Bot. Għaliex tikol ir-ross waħdek bl-marfa mur ħdej sħabek ir-razzetti l-majjali ħamallu. Ejwa mela kif suppost tiklu? L-Indjani eżempju bidejhom jiklu. Mhux hekk ara tiklu mhux bidejhom wara tkun għadek kemm għax kont ħanisbalja, kont ħanajdlek wara li tax-xuga Sander, mela. Inti trid illi bis-sikkina timbotta r-ross mhux hekk timpala għax aħna maħniex b'dabat. Imma biss aħna mhux ibgħat shrimp. Inti trid bis-sikkina tabbi in-naħa ta' wara tal-furketta u tikol. Ma kontx nafa di, Mhux għalhekk għandek li Sander biex forsi titgħallem xi ħaġa, tajjeb? Tajjeb. U nsellimlek bot. Mhux hekk. That's my cat bil-mod. U dik il-mara tiegħi Yvette. Naħseb tilfet il-kliranet għalhekk qed tidħaj. U jiena is-sur Market li nallimkom kollox perfett. Inselmilkom ħbib tiegħi tan-net. Aħna tal-wan. Hija mhux l-istil. Ismani, naf li bħalissa ħafna minnkom ikunu qed isifru. Aħna badna kaptan ta' ajruplan u staqsejnieh id-domandi f'isimkom. Servizz ta'. U sinjuri għall-ewwel darba fuq shooter dirett mill-cockpit tal-ajruplan, Captain Morgan. Captain. Hi Jack. Le, jekk xejn, hi Daniel. Hi Daniel. Kontri qed? Mijin? Tikka zaħira. U teċċaqot namen, għandi flight sħiħa til Tallinn, 4 hours. Sejma l-10 fiqat, nistudja dak is-snin kollha. Għax biex tilħaq pilot, vera tistudja mal xiex, imbagħad inta fasa automatic kollox u jagħmel. Sewa, Sur Kaptan, kull ġimgħa se nibda ġburlok naqra domandi li n-nies normalment jistaqsu u jekk ma jimpurtax, rispondihomla. Mela le, tadlet minnu. L-ewwel mistoqsija, meta jinstema' il-ħoss tas-seatbelt tkun ġejja it-turbulence, dak b'mod awtomatiku jseħħ. Le, dak kien nixedu. U biex ngħidlek nieħu gost, għax jien hawnhekk għandi kamera u nara all the passengers aboard. Kif nara li wieħed se jqum kun maqsum ilu jissapporti, nagħmillu hekk għattu. U għadni u gost nara jissapporti fis-sit. Ija, ma Sur Kaptan hekk mhux sew, Tu kif tittaddi qed ngħidlek 4 hour flights ma tagħmel xejn, tittaddi b'xi ħaġa, tinċansa xejn u wieħed. Ara, illum ma tantx għandi ħin, però darba li jmiss ikolli ftit mistoqsijiet oħra, tajjeb għalik? Ija, no problem. Aħjar tkompli naħseb għax ma naħsibx li tajjeb tħallih fuq l-awtomatik, għax? Jara, taf li dik perikoluża ħafna li ħabba ċaġa mal-ajruplan, ħanafża n-nies.
Issa raxin ħobna mill-lum ta' farsi, tant jien panikjat li għat jaqtali. Hello, this is... Abdin, speak up. Crash! Kuħad jibpanikja bħalas. Da mux reazzjon. Saħħa u narakom għada.